Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm se niddedikah għal tfal illi ġarbu xi tip ta' sfida bid-diżabilità, iżda wkoll niffoka fuq il-ġenituri tagħhom illi magħhom b'tant imħabba jgħaddu minn diversi sfidi, dbatijiet illi ħafna minna ma nirrealizzawx jekk dawn ma jitkellmux. U allura jiena f'dal programm dejjem nipprova nesponi ċertu dbatijiet biex aħna nkunu aktar konxi u sensittivi għal tant sitwazzjonijiet. U llum miegħi fil-fatt vera qed nieħu pjaċira x'huma żewġ familji li nammira ħafna, naf li batew ħafna u għadhom għaddejjin imma għandhom ħafna kuraġġ ukoll. U miegħi għandi bi pjaċir lill-ċkejkna Kate Ferriġġi u lill-omma Charmaine, grazzi illi ġejtu u aċċettajtu l-istedina tiegħi. U għandi wkoll il-Lajdin nafu ħafna kon intervistaw ta' kien iżgħar il-Lajdin li paċ kif ukoll il-mama tiegħu Ġozien. Grazzi illi ġejtu hawnhekk. Ħanibda bl-istorja ta' Kate. Kate jiena kont insegwi fuq Facebook, ġifieri grazzi għalik illi naf minni din it-tifla. Għad għandha 5 snin. Però li nista' nifhem huwa li wara t-twelid bdew ċertu sfidi għalik u għal-raġel tijak fit-trobbija taħħa, x'kien ġara eżatt? Mela, meta twildet Kate, jiena bdejt inħoss li hemm xi ħaġa mhux posta. U ta' sitt ġimgħat Kate daħlet l-isptar fejn bdewla l-eżamijiet biex jaraw x'hemm li mhux kif suppost. U ovvjament hemmhekk rajna li Kate tkun tifla differenti minn oħrajn u li ħajkollha sfidi qudiemha. Ovvjament kien xokk għalkemm di ħaġa tista' tiġri l kulħadd imma ma tantx tobsor li inti ħatkun waħda minnhom u jiena kont ġa naħdem ma' tfal b'bżonnijiet differenti. U għedna din issa hija ħajjitna u provajna nagħmlu minn kollox biex minn day one il-Kate intuha dak li jisħoqilha bħal ġifieri indunajtu b'dawn l-isfidi mhux fit-tqala fit-twelid. Le fit-twelid. Ħaġa li kelli fit-tqala li kienet ftit stramba li f'ġimgħa fl-aħħar ġimgħa Kate kważi tellat kważi xi 800 grams bħala baby. Jiġifieri kont ġimgħa qabel mort għand it-tabib għand il-gajni u kienet tiżen 3.7 kilos u meta wellitta kienet 4.36 kilos. U tipo għallu li ma jistax ikun li f'dik il-ġimgħa biss kibret hekk, imma mbagħad meta sirt naf x'kundizzjoni għandha Kate u tkellimt ma' parents oħra kollha ddew minn din il-fażi fej it-tarbija tagħhom. Ma l-kundizzjoni ta' Kate forsi tispjegali x'inhi u hija naħseb fil-lista ta' mart rari nimmaġina. Ekku, mela Kate għandha Tatum Brown-Raymonde syndrome, hija kundizzjoni rari ħafna, qed tħobbni bħalissa. Rari ħafna u apparti hekk kull ma' fid-dinja xi 250 u Kate apparti dan kollu għandha varjant li qatt ma ġie studjat qabel. Bħal Kate qatt ma raw eżatt bħala. Il-kundizzjoni kull milhom jafu biha 10 snin, jiġifieri hija kundizzjoni ġdida u qatt m'hemm xejn konkret fuqha. Nafu li hija overgrowth, hija ġenetika il-problema, imma Kate bdiet hi. Jiġifieri ma ħaditix minn għandi jew missiera, bdiet hi. U apparti hekk hemm sfidi oħrajn li jista' jkun hemm l-awtiżmu, problemi ta' mobilità u anka delays. Mhux vera. U Kate kellha sfidi oħra li tfal oħra ma kellhomx. Eżempju Kate għandha kundizzjoni oħra rari f'għajnejha fejn Kate ma tarax bħalna, tara b'mod differenti, ma nistax ngħid eżatt kif tara. Għandha problemi fil-moħħ ukoll imma tifhem u tagħmel affarijiet anka ta' ftit imqarba bħal tfal oħra, jkollha dawk il-mumenti. Mhux vera jgħidilha l-mama inti bħalissa qed tgħidli. Mhux vera Kate, mhux vera jgħidilha l-mama x'inhi tajt. X'inhi tajt il-mami. Iwa Kate. Fil-fatt jiena ovvjament kull kelma li għadt issa tħolli f'qalbi għax hija dbatija biss, però qalb din it-tbatija li nammira ħafna fik u fil-familja tiegħek u r-raġel tiegħek dik il-determinazzjoni sabiħa
illi għandkom paġna u xek fuq il-Facebook. Kate Writing My Story. Kate Writing My Story. U għammek tittella ġurnal ta' xkun qed jiġri bil-iżviluppi tat-tifla. U nammirakom illi intom xorta tgawdu għal-ħajja minkejja dawn id-diffikultajiet, minkejja l-sfidi. Ġieli tlajtu barra minn Malta biex għal-kura ta' Kate? Iva, barra minn Malta immorru Londra, meta jkun hemm bżonn ta' medical advices li ma jkunux jistgħu jsiru Malta morru hemm. Is-sena l-oħra morna privat biex nagħmlu l-operazzjoni f'Saqajja fejn tagħta iktar saħħa u rajna li Kate qed toqgħod iktar bil-wieqfa. U apparti hekk nitilgħu ħafna barra minn Malta għal terapiji intensivi fejn jkollha programm speċjalizzat għal bżonnijiet ta' Kate fejn nagħmlu daqqa 15 u daqqa 3 ġimgħat. L-aħwa. U kemm il-darba fis-sena? Ġa morna 15, issa baqa li xi 9 ġimgħat oħra. Jiġifieri rrid nitlaq 4 darbiet oħra żgur sal-aħħar tas-sena żewġ pajjiżi. U l-Ingilterra wkoll jew? Għandu wieħed minnhom l-Ingilterra li ġa morna Slovakkja u għandi 3 darbiet il-Belġium fejn ħanamlu la brain stimulation il-Kate biex dejjem nippruvaw ngħinuha timxi l-qoddim. Ara kemm sfidi u dejjem tingħata għajnuna ġifri jew kella jkollok tiġbor xi fondi biex tasal tagħmel dawn it-terapiji tant intensivi. Fortunatament it-terapiji jiswew eluf, mhux mijiet, immeluf. U waħedna ma naslux aħna nippruvaw nagħmlu ħafna affarijiet, jiġifieri kif tarana jiena raġel qasnifqu. Imma kieku ma tkunx blajnuna tan-nies li ikunu lesti li għajnuna aħna wkoll norganizzaw ħafna fundraising, jiġifieri apparti li rridu nieħdu ħsieb il-Kate, il-familja u l-affarijiet bħal nies oħra kollu għaddejjin biex niraw x'fundraising nistgħu norganizzaw biex għalkemm in-nies ituna donazzjonijiet imma nkunu nixtiequ li dak li jkun intuħ xi ħaġa l dak li qed itina. Allura nippruvaw nagħmlu attivitajiet fejn huma jistgħu jieħdu pjaċir u fl-istess ħin jgħinu il-Kate. Li nammira hija li Kate hija tifla ferriħija u toqgħod tisfen u tiċċaqlaq u tifraħ u ġvera. Għax jiena nsegwiha ħafna. U barra minn hekk niggusta d-bissima sabiħa li għandek inti. Jiġifieri minkejja kollox xorta tagħti dik it-tama, tagħti tibda tgħid minkejja li għaddieda kollu kif issiba tbissima Xarmin. Tqum filgħodu għax anke kull meta kellimtek u anke fuq il-mezzi soċjali dejjem dik ir-raġġi sbieħ ta' pożittività toħroġ minn ġo fik. Ikolli ta' momenti ta' rabja, ta' biki, jiġifieri f'ġurnata tkun maqsuma minn kollox. Imma at the end ngħid b'ħafna biki, b'ħafna rabja x'ħanieħu lura. U ngħid anke xi kultant meta inti għandek ħafna negattività anke l-ħaddieħor iddejqu. Nara tipprova toħroġ il-pożittiv u f'kull sitwazzjoni. Ngħid is-sitwazzjoni okej mhix faċli, imma x'hemm sabiħ, għandna l-Kate, aħna laki li għandna l-Kate. Il-Kate nara li għandu ora sabiħa ta' paċi u x'in inħares lejha it-tieni hekk sens tal-ħajja, x'in il-ħajja. Naqdi fiġi biex nispjega, imma jiena nħossni laki li Kate hija t-tifla tiegħi u nippruvaw fil-ħajja tbati Kate kull ħaġa li jiddispjaċini li nara l-Kate bati. Aħna mbatu ħafna, imma ngħid it's okay. Taf kif kulħadd. Nixtieq reġgħa xi ftit ritratti wkoll hemm ritratti varji. Okej, qed jgħid id-direttur xi ankun inħares lawhom kunx nista' nara. Allura proset. Però proset għax l-inkoraġġimenti li tagħti u l-messaġġi li tagħti tarak għaddejja minn dawn tbatijiet kollha inti u r-raġel tiegħek u l-familja tiegħek. Tibda tgħid imma xorta tagħti dik id-bissima Xarmejn li hija xi ħaġa inkredibbli. U ħdejk għandna storja li wkoll familja li batejtu jini li nsegwikom Ġozjen u Lajdin li kien għadu żgħir Lajdin, fakkarni kemm kellu żmien meta fil-fatt minn kien tarbija u xek. Fakkarni ftit l-istorja. Lajdin twilet qabel iż-żmien u kif twilet tellawh l-SCBU. Wara 4 ijiem tela bih id-dadi tiegħu Great Ormond. Għax inti kellek tibqa' l-isptar. Jiena kelli peress spiċċajt ċesarja ma stajx nitla. Allura niftakar 17 sena ilu kienet il-Mother's Day. U minflok Day 3 tifel tiegħi. Twilet f'jum l-om it-tifel tiegħek. Le, twilet 4 ijiem qabel il-Mother's Day. Imma f'jum l-om kellu jitla l-isptar b'emerġenza.
fi Great Ormond ta' Londra. Baqa fik inti fil-li wellit? Ifem, niftakar li raġel xali Mother's Day card u fija għalli sejġri jek ma nġibulekx lura. Oh, madu. Pero minn dak il-kliem naħseb jena beda il-kuraġġ tiegħi. Ir-raġel tela, jiena qbajt l-isptar. Il-laħwa ġifiri inti l-isptar, għara xibbatija dil-familja. Il-tifel liħor. Mal-mami tiegħi ġifiri zammituli. U il-raġel wahdu b'tarbija ta' tvelit. Il-raġel fuq l-aeroplan. Xajġej għalih? Le, xej. Jiena l-isptar. Pero dak il-ħin forsi l-fidi iż-żommok għetlu mulej kollox fidejk. Jekk id-destin tiegħu għandu ifiq, jista' jfiq. U x'kien ġralu t-tifel dak iż-żmien? Il-tifel fimni twilet l-ewwel, it-tifel għal-bidu ħasbu li kellu id-De George's syndrome. Però u kellu 3 affarijiet li m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' xulxin, allura hija sequels. Il-bidu, il-gravità li kellu t-tifel kienet il-qalb. Allura kellu jitlab emerġenza u tela il-ħadd u 2 fil-għodu daħal l-ewwel operazzjoni. Ir-raġel jgħidli li tabib għallu għanqu għax tista' ma tgawdihx. Ir-raġel kien waħdu kif? Jerfa kollox waħdu u inti Malta ma tista' tagħmel xejn. Iva. Però mbagħad jiena ġifieri kont insegwi through emails kien jibgħat li ritratti ir-raġel. Però wara 7 ijiem iddeċidejt li nitla'. Li mhux suppost. Iva, mhux suppost li tlajt, però ddeċidejt li nitla'. Kienet kiefra. Imma ħallejt kollox għax ġo fija ħassejt li qed se jiġri jekk dat tifel ma jerġax lura miegħi ħaj. Allura ġieni l-kuraġġ u tlajt. Biex inti għalmenu tkun gawdejtu xi ftit. Ma qed naraw xi ftit ritratti nafu kemm tħobb il-Juventus u proset għax qed issegwi tim qawwa xina dak huwa tim li nsegwi jiena, proset ħafna almenu llum ma ġewx jinkun, jaġdaqajġu tal-Interaw, jew ta' kontrina. Sewwa, le veru. U hawnhekk il-familja tiegħek u x'hekk. Hemmhekk hemm dak il-kuġin tiegħi. Ftit aktar qabel naf li ħallietna kien mal-mama. Iva, ukoll. Ġifieri kien hemm ħafna dbatija. Ma mbagħad kien hemm xaqdawl u x'hekk. Għax it-tifel ġibtu lura. Iva, ġi lura, hemmhekk imbagħad tibda id-dulur. Għax Lajdin għadda minn 18 l-operazzjoni. Il-laħwa, għaw Malta? Li, nofsom ġewa Londra u nofsom għaw Malta. Il-laħwa. Pero f'Lajdin l-lum il-ġurnata kiber b'kuraġġ kbir. Infatti jiena Lajdin għalija huwa il-kuraġġ tiegħu huwa l-enerġija tiegħi. F'kollox. Lajdin, kemm naf li ftit kliem inti kif illum kif qed tħossok. U llum għandek 17-il sena, hux kemm kbirt, taf kemm nafek żgħir jiena. Naħseb kellu 8 u 9 snin, mhux iktar ta'. Anki naħseb 6 snin. Id-dar kellek ħafna toys, ġifieri kont. 6 snin naħseb kellu 6 snin. Il-laħwa, ġifieri kelli bżonn aġġornament fuqek illum. U llum tħossok tajjeb? Għandna xi jarusa jew? Le, għalissa ma jriċ għalli, għaxek għalli, joxek. Il-fat li jina qed nara differenza sabiħa ħafna fih. Anka fit-taħdit, ferma ħjar. Kif illum qiegħed ikkampa fis-soċjetà, fis-sens skola, jien naf li t-tifel ħabriki. Ija, is-soċjetà ħanejdlek illum il-ġurnata parti minn nies ma jaċċettawhomx. Imma fil-ħajja trid tkompli. Allura fl-iskola maħbub ħafna, ħbieb għandu,
fil-mużew l-istess fejn kien ikun, għax għalkemm huwa għadda minn daw il-problemi kollha, huwa l-kuraġġ jgħinu ħafna. Għalkemm forsi l-ispeech tiegħu mhijiex daqshekk ċar, però xorta jipprova jibqa' sakemm ifehmek. Jiena dejjem għallimtu u dejjem daħħaltlu ġo moħħu, issa llum il-ġurnata kiber, allura insaqsih jekk irid jagħmel l-operation. U jgħid iva ma min ippruvaw. Fil-fatt kien biss ġimatilu xek. Ġimatilu iva. Għadda minn żewġ operazzjonijiet oħra ġifieri. Għaw Malta. Għaw Malta u fil-fralli għadda kien operat ukoll ġewwa Londra. Kien jgħidli mami jgħidli intkom qed tagħmlu kollox, però jekk ma tirnexxix mhu se jiġri xejn. Pruvajna imma mhu se jiġri xejn. Hekk tgħidilha veru lajdi. Għandek qalbek kbira inti. Iva, caring ħafna. Għax naħseb tħoss għall-ġeħ ta' ħaddieħor, hux vera. Anki xogħol volontarju mhux xogħol volontarju. Proset, Iva, isa hej. Proset. Jgħin dar ta' kleru, imur għand dunanċ. Fej jidħol għalihom. Pero jekk mistejra żball rajtu kol ritratt ma' Patri Dionisio. Dionisio ġewwa Lord. Dak wieħed mill-eroj tiegħi nħobbu ħafna u nsellimlu minn hawnhekk. Ħabib tiegħu kbir huwa Cremona. Eżatt, l-Arċisqof Emeritus Cremona. Proset. U tad-Dar tal-Providenza wkoll għax rajtu ma' Father Martin. Proset. X'għalmejn u Ġożien intom tifhmu l-xulxin, żgur għalkemm qatt ma ltqajtu. Naħseb dak li qed bdiet tajt, naħseb inti ġo qalbek bdejt tħoss. Eżatt. Xi bdejt tħoss, bżgħu bdiet tajt it-tbatijiet tagħha. Issa nitkellem jien, jiġifieri anke meta qalet il-kuraġġ tat-tifel l-enerġija tagħha. Jiena meta jistaqsuni kif tibqa' sejra ngħidlhom ma nistax inħares lejha naraħħa ma taqtax qalba, naqta' qalbi jien, naf li jitbati ħin kollu, kej tagħmel, tmur l-iskola jkoll 4 sigħat terapiji u sija mixi. Jew kif 5 sigħat training kuljum apparti l-iskola. U ma tismaħix tgerger, il-kejt rari tismaħħa jiġifieri tibki jew tgerger għax qed taħdem, mbagħad ħangerger jien. U ħafna mill-kliem li bdiet tgħid ġożna neħed tgħid. Ewwel nies imlitni b'ħafna kuraġġ ukoll għax. God bless. U iva, il-ħajja mhix faċli, imma il-ħajja tikklażlet ukoll. U aħna rridu nkunu biex nieħdu dik it-triq biex twassalna x'imkien aħjar. Però l-vjaġġ kif kont qed ngħid ukoll qabel il-Ġożien, xi kultant hija s-salib mhux ta' kulħadd l-istess toqol u tagħkom tqil immens. Kif jirnexxielkom anke inti Ġożien, jiġifieri li nafek ħafna saket li l-6 snin kellu tifel ara kemm ili nafek. Kif jirnexxielkom tibqgħu għaddejjin minkejja li fuq spallitkom u fuq darkom inti u fuq anke raġel tiegħek u l-familja qed iġġorru dak is-salib tant tqil li ħadd ieħor forsi jkollu slaleb oħra ma mhux daqshekk tqal għax li jkollok tfal li l-ħin kollu jridu l-attenzjoni u t-terapija u tarhom isofru hija mhix ċajta hija diffiċli immens. Marija, is-salib tiegħek trid iġġorru fidi fl-imħabba u speċjalment il-kuraġġ. Aħna umani, id-dwejja jkollna, naddu minn stress, naddu minn dbatija. Imma meta nħarsu lej wiċċ daw it-tfal tagħna, il-kuraġġ li jtuk u l-imħabba. Jiena ma nqishomx forsi persuni b'diżabilità. Għalija le. Huma tfal bħal kulħadd. Bħal kulħadd. Il-kuraġġ li jtuk huwa kbir. U tgħaddi minn martirju tista' sejjaħlu, imma kif qed ngħidlek is-salib tkun taf iġġorru. Ma tistax issejjaħlu salib, imma tissejjaħlu jiena qiegħda hemm għalihom għall-imħabba tagħhom. U dik li żommok għaddejja Ġożien. Iva. Jiena barra l-għajdin għandi ġuvni ieħor, speċjalment meta jkollok l-aħwa ikun hemm iktar dbatija.
Għax forsi jibdew jaħsbu li inti ma tħobbhomx, inti m'intix. Din tiġri normali għax inti tagħti iktar, ovvjament mhux qasam fit-tnejn, trid l-enerġija tiegħek u l-ħidma tiegħek tittara kif se tkampa. Imma inti tagħti kemm tiflaħ, tgħin lil kulħadd. Ġieli tlajt waħda l-Londra jiena biex ir-raġel joqgħod kien mal-kbir. Ħalli l-attenzjoni ma nabbandonawx. Imma xi kultant dik hija dbatija għax fil-familja ibati kulħadd. Eżatt. Kulħadd. Eżatt, tekki. X'taħseb fuq li qalet Ġozjen fuq dbatija li trid tkun għax inti wkoll titilgħu għat-terapija, tagħmlu terapija kuljum. Spazju għalik ikollok Sharmin? Ma tantx. Ma tantx għax ħafna drabi tant kemm kun għajjejt b'dak li tajt il-kejt li inti jiena ngħid ħajti tfajta fil-ġemp imma li hija kienet deċiżjoni li ħadta jien u ngħid jiġi żmien fejn jien inkun nista' nikkonċentra aktar fuq innifsi. Xorta meta noħorġu b'kejt biex ingawdu għax il-kejt nipprovaw li ħajjita ma ntuwiex terapija biss anzi rida li toħroġ bħal ma jħorġu tfal oħra u tieħu pjaċir. Aħna ngawdu dejjem bħala familja. Jiena u raġel nippruvaw naqsmu kemm jista' jkun ix-xogħol. F'kollox għandi persuna li tgħinni ħafna wkoll Grace. Volontarjament? Jiġifieri. Sibt barka mela. Iva, għandi nies li qegħdin f'ħajt li ngħid grazzi mulej għax ngħid nitlob il-Alla u l-Alla jibgħat li Alla jibgħat l-anġli. U dawn huma anġli li ġew f'ħajjitna bis-saħħa ta' Kate li huma tal-qalb. Imma apparti hekk il-pis, eżempju, jiena tas-salib biex inħares liħ b'mod differenti. Ngħid għandi salib tqil u ħanipprova nagħmillu l-amendment. Mela nagħmillu r-roti, ħalli forsi nkun nista' it-toqol jonqos, taf kif. U eżempju qabel tħall tal-programm jiena bkejt bikja kbira fil-karozza. Veru. Għax ikolli ħafna daw il-momenti li kolli nisvoga, jiġri kolli ċertu rabja. Ovvjament, inwed General Kate kienet ħafna muġuwa dal-lej dal-għodu l-iskola kienet muġuwa u koll. Imma mbagħad tħalt u ngħid jiena u rajt, issa l-iżvok tiegħi għamiltu, il-punt tiegħi għamiltu. Imma issa rrid nerġa' niġi f'tiegħi għax Kate għandha bżonni. U għal xejn toqgħod tisħed xortik u wara x'ġarali u dak moment li kulħadd jgħaddi minnu, imma mbagħad importanti li tiġi f'tiegħek tqum u tkompli. Ġifieri kull sfida, il-ħajja kollha sfidi tagħna naqra sfidi ikbar, imma ma nistgħux naqtaw qalbna minn dawn it-tfal. U jiena dejjem ngħid jekk Kate għandha anke 1% ċans li fil-ħajja timpruvja ikollha ħajja ta' inqas batija l qudiem, jiena bħala irrid ngħinha biex dak il-1% inġibuh kemm jista' jkun. Fil-fatt kont se nistaqsik, il-fatt li tara il-kambjament pożittiv tat-tifla, qatt immaġinajt li ħajirnexxielek tasal diġà saw bil-terapija, bil-interventi li għamiltu? Mela, Kate kienu qalulna, kien hemm xi professjonisti kienu qalulna li qatt ma ħadd iċċaqlaq. Jiena naqra mara ta' rasi u dejjem infittex u naqra u nara x'jeżisti u nipprova nqabbel u nibgħat parents oħra barra minn Malta biex nara x'qed jagħmlu x'għamlu mat-tfal. Proset. U mbagħad nara dak l-oġġett ikun xejn għalija. Konna kuntenti b'ħafna b'Kate, għadna kuntenti jiġifieri li qed naraw li Kate qed toqgħod bil-wieqfa, m'għandux bdiet tolli saqajja tipprova tagħmel l-isteps waħedha. Kate għandha ħafna sfidi, jiġifieri Kate biex toqgħod bil-wieqfa għalija hija xi ħaġa kbira. Għaliex? Għax għandha l-muskoli batuti mela l-ġisem diffiċli jżomm. Plus hekk Kate għandha 5 snin, imma kbira daqs tifla ta' 8-9. Ekku. Mela dak il-ġisem irrid iżommu il-pis u anke l-moħħ inti jkun għadu ta' żgħir. Apparti hekk Kate għandha il-problemi fil-moħħ li jerġgħu jitfgħu lura. Imma għarax kambjament pożittiv għamlet. Ekku. Veru? U anke li qed narawha tagħmel tipprova tagħmel pass, issa li raġgħet tifatna naqalura aħna li nafu li Kate ħassir l-operazzjoni fil-żewġ sara ngħidu il-batjiet irnexxiela tajleb xertu ostakli u ħerġa jiġi ieħor li nafu li ħajitfaħħa jerġa' lura. Imma we look forward biex dak l-ostaklu nerġgħu nelbu. Meta se ssir din l-operazzjoni? Din supposta ssir is-sena d-dieħla. Aw Malta jew barra?
Malta ġejjin tobba minn barra apposta. Nitolbu ħafna għalik dakinhar ta'. Lajdin l-lum ġuvnot kif meta taraħ xi tħoss ma kienx qatt ma maġinajt naħseb illi tara hekk it-tifel. Le, bħala ġenituri jiena u r-raġel differenti totalment tal kollox. Ir-raġel qata qalbu, ir-raġel tella ħajt u dak il-ħajt qatt ma prova jwaqqu, kien jagħmel miegħu, kien imur l-isptar, imma totalment għax meta inti jgħidulek għanqu għax tista' ma tgawdihx. Għadda minn trauma r-raġel tiegħek. Però jiena li kien hemm bżonn provajtu bl-għajnuna tat-tobba, bl-għajnuna tat-talb. Kont ngħid nipprova imma mhux se jiddispjaċini anke jekk ma jirnexxix. Inti trid tkun pożittiva. Ma tistax tiqpa' ġorokna tikbi biss. Ma tistax. Qalet Charmaine qalet bħalek. Ma tistax. Kun hemm momenti kif qedlek, ma tistax tiqpa' tikbi biss. Jekk inti minti se tipprova, jekk inti mintix illum il-ġurnata nara l-lajdin. Okej, huwa id-bissima tiegħi. Ekku. Bil-raġun. Iva. Anke l-Kate ġifieri nsegwiha fuq Facebook. Le, taqtax qalbek, ħares lej lajdin, anki jekk uġġett ma jirnexxix, imma inti tkun għamilt l-almu tiegħek. Kuraġġ. Proset, xeħlew, kemm biltu, qed nieħu pjaċir illi qed isservu ta' kuraġġ il xulxin. Grazzi Charmaine, grazzi Kate, sabiħa kemm inti ħelwa, grazzi Lajdin, grazzi Josjen, grazzi tal-li tajtu kuraġġ minn jafiltant ġenituri li wkoll għandhom ċertu sfidi biex nibqgħu nħarsu l-qudiem jekk Alla jrid. Grazzi li ġejtu hawnhekk u qsamtu l-istorja tagħkom. Dan huwa kuxjenza fejn in-nies jieħdu mill-ħin tagħhom, tistgħu timmaġinaw biex ġew hawnhekk, pereżempju Charmaine tifla da żgħira, Lajdin ġie wara l-iskola, ġifieri u xorta jiġu hawnhekk għax jridu jagħtu kuraġġ lilkom li qed taraw il-programm u jiena verament napprezzah dak. Nixtieq nirringrazzja lill-crew kollu li għandi ta' cameraman u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll kif ukoll lid-direttur tal-lum lil Godfrey Smith. Segwu il-paġina ta' Kuxjenza fuq Facebook u Instagram għal ħafna stejjer oħra. Jiena nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi.